Fis-sala tal-att tal-voti kollox jinsab lest biex wara li nhar is-sibt in-nies jivvutaw fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u referendum isir l-att tal-voti. Fl-istess ħin in-nies għandhom iċ-ċans li jiġbru l-voti mill-istess post sa tard il-ħamis filgħaxija, xi ħaġa li ħafna kienu qed jagħmluha wkoll tul il-jum tal-Erbgħa. Dan wara li sad-9 ta' tlieta filgħaxija kien jonqos 34,305 voti tal-Kunsilli Lokali x'jinġabru. Kienet hemm ukoll 24,352 vot għal-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Għal-Kunsilli Lokali hemm ukoll 4,384 żagħżugħ u żagħżugħa ta' bejn is-16 u 18-il sena li se jkunu eleġibbli li jivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Joseph Church, kap tal-Kummissjoni Elettorali, spjega li din hija kisba importanti. Għandantuhom l-ispazju kollu biex kun jistgħu jesprimu l-ħsieb tagħhom permezz tal-vot u għalina hija sodisfazzjon tajjeb ħafna. Ovvjament kif taf inti għalissa bdejna bil-Kunsill Lokali skont il-liġi u kalla jrid il-qudiem wieħed forsi jibda esplora jibdix ukoll jestendija għal votazzjonijiet oħra. L-att tal-voti tar-referendum se jibda fid-9 ta' filgħodu ta' nhar il-Ħadd. Biex ir-referendum ikun validu jridu jivvutaw aktar minn 169,000 persuna, xi ħaġa li hija probabbli ħafna la darba ż-żewġ naħat tal-iva u tal-le qed jikkampanjaw ħafna. L-att tal-Kunsilli jibda fis-6 ta' filgħodu tas-Sibt 18 ta' April. Meta jkunu ngħadu l-voti kollha minn 374 kandidat għal kunsilli lokali jkunu eletti 224 kunsillier. Il-proċess ta' votazzjoni bikrija beda s-sibt li għadda fir-residenzi tal-anzjani kif ukoll fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar għal dawk li s-sibt li ġej se jkunu msifrin jew rikoverati l-isptar. Fir-referendum ivvutaw 3,939 persuna bil-voti diġà jinsabu fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar. Proċess li se jkompli l-ħamis f'erba' sptarijiet u l-ġimgħa bil-voti tal-assistenti kummissarji elettorali.